Is-sebt 3 ta' ġunju 2017. Il-jum li l-poplu Malti għam jivvota u jażel gvern għal ħames snin illi ġejjin. 341.856 persuna u ma' illi għal vot f'Malta għawdex. Fl-ħar ġurnata li fija setaw jinġabru dokumenti tal-vot, kna minn telef persuna li ma ġabrux il-vot saħħom. Dan jamonta għal 2.4% tal-elettorat. Jekk qed janalizza n-numri ta' fejn manġabrux l-aktar voti, jisi pe li dan fit 12 il-distret, ma l li minn loħrajn minna xar San Pawli il-Bahar u l-Melliħa. M baqa 1634 li baqa għant il-Kommissjoni elettorali. Segwa l-10 distret li inkludi taslima, Pembroke, Sanġiljan u l-Gzira, fos loħrajn. Għan kienat 1138 vot xinġabru l-inqas li, li kien baqa' voti kienu sitt distret taħal ħal ħallu għaw sitt ġiwi u rraba distret li inkludi li l raħal ġdid f'gura, tarxin, Santa Luċija u l-Gudja. Fis sitt distret kien 257 vot u fir rraba 367. Intant dawnu ma' kemm votanti f-kull distret. F'l-ewel distret, em 26.590 persuna li għanda dritti vota fl-elezzjoni tas-sebt. Differenza zaħira fi n-numri tal-eturi reġistrati fit-tini distret, e kifem design persuna. Fl-erba lokalitajiet li formawit t-telet distret, m-25.327 persuna li t tivvota. fir Fi r-raba distret, design persuna jistaw jivvutaw. Fil-ħames distret, 25,289 persuna ija eligibli li t-vota fl-elezzjoni -le ta' 3 ta' ġunju. fit tlet lokalitajiet li jiffurmaw il-sit distret, m 24,879 persuna li jistaw jivvotaw. Fis-seba distret, b'seba lokalitajiet u bl-ikbar numru tal leturi reġistrati f'Malta, jem eligibli li jivvotaw 27,107 persuni. Fis-sit lokalitajiet li formaw it-tmin distret, m-25.974 persuna li narri s-seb li ġej tista t, t zerġi id-dritt sal-vot taħħa. Id-disa distret, għandu 25.623 persuna oħra reġistrata illi tista t-vota. Flaxar distret imbat, il-numru tal-eturi reġistrati u għadak ta' 26.455 il 11 il distret għandu fiħdanu 26.239 persuna li tista tivvota fl-elezzjoni ta' s-sebt. l distret blokalitajiet f'Malta huwa 12 il distret u fihem 27.068 votant reġistrat. Fi 17 il-lokalità li formaw il-gżira ċija u għallura 13 il-distret, emma li ġibli li votaw fl-elezzjoni ta' s-sebt 28.648 persuna il ħinijiet tal votazzjoni tul il-jum tas-sebt se jkunu bejn is seba ta' ħodu u l-10 ta' ħaxija Kulħadd għandu jara li jmur fl-indirizz tal-post tal-votazzjoni li hemm miktub fuq dokument tal vot tiegħu. Naturalment jieħu miegħu id-dokument sal-vot biex ikun jista' jiddetermina il-ġejjin tiegħu u ta' pajjiżu.